Tul is-sena li għaddiet il-Gvern ħadem biex idaħħal fis-seħħ numru ta' riformi li komplew innaqsu l-poteri mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fost l-ewwel riforma li saret kienet dik tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, illi wara r-riżenja ta' Lawrence Cutajar, il-Gvern skatta proċess ġdid u trasparenti li bih jintgħażel il-Kummissarju tal-Korp tal-Pulizija. Qabel il-waqfa tas-sajf tal-Parlament, dan għadda wkoll 6 liġijiet b'vot unanimi li huma emendi fil-Kostituzzjoni. Biex jgħaddu il-liġijiet kellhom bżonn il-qbil taż-żewġ terzi tal-Kamra u huma dwar il-ħatra tal-President tar-Repubblika, il-ħatra tal-ġudikanti, id-dixxiplina u tneħħija tal-ġudikanti, it-tisħiħ tal-Uffiċċju tal-Ombudsman u skrutinju fuq id-deċiżjonijiet tal-Avukat Ġenerali. Liġi oħra li għaddiet hija dik dwar il-ħolqien tal-Kummissarju Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Dawn ir-riformi legali ġew milquwa kollha mill-Kummissjoni Venezja li wieħed mill-ftit ilmenti li kellha għal dan il-proċess kien il-mod maġġel li bih dawn il-liġijiet daħlu fis-seħħ. Min-naħa tagħha l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen laqgħet dawn ir-riformi li saru bittra li kienet bagħtet lill-Gvern Malti dwar il-ħidma tiegħu tul dawn l-aħħar xhur. Aktar tard rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-istat tas-saltna tad-dritt fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ikkummenta fil-pożittiv ferm dwar il-passi kbar li saru mill-Gvern Malti tul l-ewwel xhur taħt Robert Abela bħala Prim Ministru ta' Malta. Ir-rapport innota kif dawn ir-riformi ġew approvati fil-Parlament, partikolarment dawk li għandhom x'jaqsmu mal-ħatrijiet tal-ġudikanti u l-fatt li l-Prim Ministru naqqas ħafna mill-poteri tiegħu f'dan ir-rigward.